Koma l-ikla tajba, fil-fatt l-lum l-ikla tajba ħalli namela mal-attriċi Jolene. Kif inti? Hello. All right, thank you. Tajba Jolene Mikallef illi ovvjament narawa waqt la tħobbni xapparti f'ħafna dramas qabel, pero palissa qegħdin narawa waqt la tħobbnix fuq TV hemm kull nhar ta' tlieta. Ekku. Kif inti? All right. Naf li kollox gaz, dawn imollu mis-sibt ċempitlek biex namlu daqxej ta' dejtu, inti ovvjament aċċettajt, ħallejt it-tifla ma' Gordon, ma' raġel, u ġejt mi għawek, ħalli naraw daqxej xie tħobb tikor, un bat insiru nafu kaħjar skont il-mistoqsijiet li għandi għawek. Mela, ħana prezentalek il-menju tal-Aroma Restaurant. Tajjeb, u għazel l-ewel plat prinċipali u deżerta kieku xie tħobb inti. Ħana daqxej xie tħobb ti. Importanti minar laħam. All right, vegetarian inti. Illallu tajjeb. Mela. Starter, soup of the day. Ok, mela s-soppa tal-ġurnata, il-plat prinċipali. X'tippreferi? Plat prinċipali xi ħaġa hekk tajba. X'tieħu hekk normalment? Kollox tam barra laħam. I mean pasta, pizza, Per eżempju għaġin bil-veg u ħut nikol ukoll. Anke ħut, mela ħuta. Xi tħobbek? Xi shellfish? Xolta. Shellfish tajb mela shellfish ħalli jkun il-plat prinċipali u deżerta nagħmlu il-chocolate fondant tajjeb. Bomba, deal. Tajjeb. Alright, mela, għandna setta mistoqsijiet il-ħin jitlaq propju issa u l-ewwel mistoqsija. Inti ovvjament trajnik tagħmel diversi partijiet f'diversi drami, niftakru f'Ġiżel. Ilu ħafna. Ilu, ġieli kellek xi parti li interpretajtu ma kienitx għal-qalbek jew ma miltix daqshekk għal-qalbek u jkollok terġa' tagħmilha? Mela. Ovvjament ili daw l-aħħar naħseb jiena 15 sena li ovvjament nieħu sehem fid-drama, series, mhux kollha fuq televiżjoni, ovvjament. Teatru. Teatru, naħseb li fajti għamilt karattri ma kienux daqshekk, ma kontx daqshekk konvinta minnhom. Naħseb li meta għamilthom rrid niċċellenġja lil nifsi, però ovvjament kont naf li ma kontx nagħti. Kont naf li kapaċi nagħti iktar imma kien hemm xi ħaġa. Imma ovvjament imbagħad iktar ma jgħaddi żmien tigwadan iktar esperjenza, tkun taf iktar xi trid. Ġifieri issa jekk ituk parti u inti ma tkunx ċerta mill-parti per se. No, definitely ma nagħmilx le, ma nagħmel xejn. Naqbel miegħek fuq At this point iktar u iktar, I mean. Kemm taffettwa lek ħajtek, Jolene, li jkollok parti partikolari, li jkollok ir-rwol partikolari fid-drama, kemm taffettwa lek il-ħajja ta' kuljum tiegħek, forsi fit-triq jew. Mela, ngħidu fi żmien Ġiżel kemm ta' xi sena ilu more or less. Għamel suċċess kbir, għadhom isemmuh sallum il-ġurnata. Sallum, iva. Jiena meta jgħidu li xaġin l-hom +10, 11 u xaġin iktar hawnhekk. Mhux vera, jien vera l-istess narak, u mhux għax qiegħda quddiem, imma vera l-istess narak. Thank you, notebook. Fjura. Fjura. Hekk konna. Ovvjament dik il-ħabta kont toħroġ barra, tisma' ċertu kummenti, naħseb kienet iktar tkun, dik naħseb in-nies iktar kienu iqabbluk mal-karattru li kont inkun qed ninterpreta. Llum il-ġurnata differenti, llum iktar illallu x'inti differenti. Lallu, pereżempju, kemm tidderizar ovvjament għax jiena ma tantx fini mit-tul, eċetera. Imma fuq television tidher differenti. Illum naħseb l-udjenza aktar saret matura fir-realtà, naħseb saret iktar tifhem li dik li qed tara mhijiex realtà. All right. U naħseb irridu wkoll japprezzaw li l-atturi Maltin jagħmlu ħafna barra minn Malta jekk qed daħal li tmur ħalli ssib kollox list. Aw Malta ovvjament irridu nagħmlu iktar effort, kulħadd għandu il-ħajja tiegħu. Inti mama għandek ix-xogħol tad-dar, għandek ix-xogħol tiegħek full time. Titlaħħaq ma' drama ġifieri. Però tep li ngħid ukoll li fla tħobbnix hemm team verament maqut, hemm Clarissa twaħseb il-makeup. Nirringrazzja wkoll il-Pierre, il-sponsor tax-xahar tiegħi, lil min li jgħinuni fil-ħwejjeġ Ġożett. Ġifieri tengot għandi team dejjem hemmhekk. Imma kif tlaħħaq imbagħad pereżempju max-xogħol tad-dar u mbagħad għandek il-karriera tiegħek u mbagħad ovvjament hemm it-tifla dik hija xi ħaġa li meta nqum filgħodu nibda ngħid kemm nixtieq illum m'hawnx 24 siegħa ma llum tkun iktar. Vera mhux faċli, ovvjament, però jiena nemmen il-ħajja wisq qasira.
U jekk inti ma tagħmilx l-affarijiet li tħobb, per eżempju, nagħti eżempju ċar, 10 snin ilu f'Ġiżel interpretajt il-karattru ta' Peprina. Illum il-ġurnata naħseb li kieku ġi dak il-karattru llum ma nagħmlux. Ġifieri dak ġi at the right time. Eżatt. Ovvjament inti llum mara miż-żewġ għandek it-tifla, għandek it-tifla, ovvjament it-tifla toħod li ovvjament it-tifla hija ħajti. It-tifla hija naħseb it-tifla hija il-pedament tiegħi li għaddem naħseb kull filgħodu x'in inqum. Kull ħaġa li nagħmel immur għax-xogħol, nagħmel drama. Ngħid din irid nagħmilha biex xi darba l qudiem tkun it-tifla tkun burija bija. U li ħanamel tkun tista' tara lili bħal eżempju u jkollha suċċess fajta. Ovvjament ti m'iniex perfetta, id-dar xi kultant ġieli tkun ta' taħt fuq, ġieli l-Gordon inġennu għamel hekk għamel hekk. Ma jgħinek fid-dar Gordon, Ifhimni fit-tissieri jgħinni ħafna u jsajr ħafna ħjar minni fir-realtà. Ovvjament fit-tintif jiena naqra. Li xi darba nipprova xi platt minn ta' Gordon jiena. Gordon tajjeb fl-ikel. Jagħmlu ovvjament jiena nsajjar iktar minnu. Fil-fatt naħseb ġa ħajbda jsajjar ara semgħani. Ifhem, issib l-offsenar, flaxxija normalment tisajjaru ġifieri. Tajjeb, mela wara l-programm wara. Mela, inti għamilt żmien tgħix il-Bulgarija. Ekku. Kif kienet l-esperjenza li tlaqt mid-dar tiegħek hawnhekk mal-familja bit-tifla u mort il-Bulgarija? Waħedna fir-realtà, tifla ta' sena u 3 xhur. Ma kienx faċli fir-realtà, però jiena dejjem emmint li l-familja tiegħi hija l-prijorità, jiġri x'jiġri jekk jiena nemmen li Gordon ġitu opportunità u at that point in time kellu bżonn jagħmel perjodu jaħdem barra minn Malta. Jiena kont ovvjament Sky kienet għadha ma bdiskola, nitċaqlaq. Tajjeb, ngħidu li Gordon kien magħżul biex jieħu ħsieb. Gordon kien il-moħħ wara il-Junior Eurovision. Għattini darba kienet. Ekku, għax imbagħad baqa' dejjem għadder fil-Junior Eurovision. Imma naħseb Bulgarija jiena dejjem emmint u l-Gordon dejjem ngħidu kwalunkwe esperjenza li tiġi irridu nitalmu minnha u timxi l-qudiem. U naħseb li dik kienet esperjenza li għalmitna bħala familja. Kif in il-lifestyle hemmhekk? Kulli kell tagħhom tajjeb tal-Bulgarija. Number one, ħadd ma jitkellem, maġġor part tan-nies ma jitkellmux bl-Ingliż. So immaġina mmur xi supermarket, niftakar darba mit kix Lorraine minna li għamilt il-fresh cream mill-ħalib u hekk, u Gordon kemmi tajba, bad-doqta jaqdi kemmi ħażina. Ovvja, kienet sour cream. Kollox bil-lingwa tagħhom. Ovvjament. Jiena ovvjament, però naħseb li esperjenza sabiħa, ikolli mmur lura nerġa' nagħmilha. U naħseb bħala familja għadditna iktar għaliex kien iktar ħin għal xulxin li hawn Malta mhux dejjem ikollna. Il-ħin skada, però għandi l-aħħar mistoqsija, ġifieri naf li qed jiblu ħafna snin li minn xiex tibża, int għandek biża'. Ovvjament jien għandi biża' bħal kulħadd, nibża' ħafna mill-għoli, laqas nitla' fuq banketta, u biża' partikolari li għandi hija li t-tifla tiegħi jiena irrid naraha tikber, irrid inkun hemm f'kull pass li tieħu, kemm jista' jkun anke meta tkun qed tieħu nifs, anke llum il-ġara naħseb wara la tikber. Ovvjament jiena il-biża' tiegħi hu li ma naħiex tikber. Ovvjament ikun hemm esperjenzi personali meta inti titlef xi ħadd mill-parents tiegħek kif ġara lili li d-dedi meta kont feta iżgħar. Ovvjament nibża li jiġri l-istess ħaġa, però ovvjament jiena dejjem kull-jum hija memorja lina. So, I make it a point li jiġri x'jiġri rrid inkun hemm. U apparti minn hekk ovvjament illum il-ġurnata l-om ħafna mill-omiet jaħdmu. Apparti kollok id-dar, mara tad-dar, tixtri, titnaddaf, tisbara, titoħsib it-tifla l-iskola, homeworks, affarijiet, kollox. Però sabiħ li t-tifla tara l-omma attiva daqshekk. Imma sfortunatament hawn min, fil-dik ir-realtà hawn min li ma tarax mela jiena irrid inqatta dal-ħin kif ħanleħħa ma tarax jiena nemmen li din kienet affettwatni xi żmien. Illallu jiena ma wisq affarijiet mhux inqatta ħafna ħin idea, pereżempju mhux qed nagħti ħin biżżejjed it-tifla. Imma mbagħad fir-realtà at the end of the day relevanti li tagħmel 12 siegħa u mbagħad dik 12 siegħa ma tkunx ta' kwalità. Eżatt, ġifieri aħjar ikollok dik is-siegħa u tkun kwalitattiva milli jkollok ġurnata sħiħa
u t-tifla edha li għaw inti probabbilment fil-kxina. U rrit nwassal messaġġ laħar ħaġa naf li qed jagħmlu ħafna sinjal għax jiena ngħid ħafna. Il-messaġġ tiegħi hu li kull mara hemm barra li temmen f'xi ħaġa dik il-ħolma definitely tista' ssir realtà. Ngħid kull mara għaliex raġel xi kultant ikun iktar bħala karattru liberu biex jagħmel ċertu affarijiet. Mara le, imma dik il-ħolma tittamilha għal ġid tal-familja tagħha. Tajjeb, jiena m'għandix dubju li l-ikla tajba rbaħta li u rispondejt kollox, anzi, rispondejt iktar mill-istaqsejtek. Nixtieq nirringrazzja lilek li aċċettajt l-istedina biex tagħmel din l-intervista miegħi. Nieħu gost ninsegwik fi-drama, nieħu gost anke meta niltaqa' miegħek. Ovvjament jew fuq xogħol jew xi ħaġa. Nixtieq ukoll nirringrazzja lill-Aroma Restaurant illi ovvjament tagħna dan ir-regal. Lilkom ngħidilkom biex tibqgħu magħna għalix fadal ħafna aktar waqt sibtek tal-lum. Illum ħalli niltaqgħu wkoll ma' Mendi mill-mara ta' Peppi, ma' tifel Xandru kiber mhux ħażin. U fil-fatt ħalli naraw ukoll il-VIP house tagħhom dħalt fid-dar tagħhom u dort mhux ħażin. Ġifieri ibqgħu magħna għal dan u ħafna aktar waqt sibtek tal-lum.